Wara l-estew it-taħriġ neċessarju, Balto, Dom, Sem, Pablo u Kajdi iggradwaw waqt ċerimonja organizzata mis-Service Dogs Malta Foundation, ċerimonja li saret fil-Palas ta' Sant Anton. It-taħriġ ta' kull kelb jiswa madwar 15,000 euro, iżda l-għaqda volontarja tieħu ħsieb l-ispejjeż kollha tal-akkwistu t-taħriġ u taddihom xejn lil persuni li jibbenefikaw. Balto u Kajdi issa se jkunu assenjati lil persuni b'diffikultà fil-mobilità. Dom ġie mħarreġ biex jipprovdi assistenza lil persuna bid-diabete, filwaqt li Pablo se jservi bħala kelb tal-assistenza għal persuna b'kundizzjoni psikjatrika. It-taħriġ ta' Sem, kelb ta' razza Labrador, kien possibbli permezz tal-investiment ta' 15,000 euro u se jkun assenjat lil tifla ta' 7 snin fl-ispettru tal-awtiżmu biex joffrila appoġġ kontinwu fil-ħajja ta' kuljum. Fid-diskors tagħha matul il-gradwazzjoni, il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono faħret ix-xogħol tal-fondazzjoni u l-volontiri fiħdana għat-tama u l-wens li joffru lill-individwi u familji fil-bżonn ta' dawn il-klieb ta' assistenza. Il-President fissret il-gradwazzjoni ta' dawn il-5 tiklib bħala bidu ġdid tal dawk li se jiddependu fuqhom fil-ħajja ta' kuljum u xhieda kif dedikazzjoni, paċenzja u impenn nistgħu nbidlu l-ħajja tan-nies għall-aħjar. Joseph Safraċ, il-fundatur u Operation Manager tas Service Dogs Malta Foundation, spjega kif il-gradwazzjoni tal-klieb tal-assistenza hija parti minn programm USA ta' taħriġ intensiv u speċjalizzat. Matul iċ-ċerimonja, l-Arċisqof ta' Malta Monsignor Charles Cicluna birek il-klieb u l-individwi u l-familji li se jibbenefikaw minnhom. Fit-tmiem iċ-ċerimonja, Service Dogs Malta Foundation nediet ukoll il-kanzunetta Dejjem Tiegħek bi kliem ta' Rita Paċ u l-interpretazzjoni tal-mezzo sopran Vanessa Vassallo. Preżenti kien hemm ukoll ix-Shadow Minister Graziella Gallia.